Il-figura ta' San Dominku toħodna 8 sekli il-bot. Però il-karizma, l-ideal, il-missjoni ta' San Dominku iġibna fil-ħajja tagħna preżenti. Għalkemm għaddew 800 sena u dak li qed niċċelebraw dan il-ġublew mit-twaqqif tal-ordni, mal-kemm għadda dana iż-żmien il-karizma u l-ideal ta' San Dominku għadhom ħajjin fil-ġurnata tal-lum. Hija storja l-ordni bħal kull bniedem għadda minn diffikultajiet, kellu il-kriżi tiegħu, imma wkoll dik il-siġra illi żera San Dominku tat ħafna frott f'diversi sekli u dan il-frott għadna nħossuh sal-ġurnata tal-lum. Aħna Dominikani, biex inkunu vera Dominikani, irridu mhux biss insegwu il-passi ta' missielna San Dominku, imma rridu dejjem nattwalizzaw skont iż-żminijiet li nkunu qegħdin fihom. Nafu li San Dominku waqqaf ordni tal-predikaturi, il-Knisja minn nfisha li hija missjonarja, il-missjoni prinċipali tagħha hija li xxandar il-kelma tal-Alla. Però aħna għalkemm il-Knisja tippriedka u llum kull saċerdot reliġjuż ixxandar il-kelma, però aħna il-predikazzjoni tagħna hija differenti fis-sens li il-pedament għal dina il-predikazzjoni aħna naqsmuh fit-tlieta. Mela, il-predikazzjoni hija frott ta' dan l-eruq illi huwa it-talb, l-istudju u l-ħajja komunitarja. Jekk aħna inħallu xi waħda minn dawn it-tlieta, il-predikazzjoni tagħna ma tkunx Dominikana. U għalhekk issa naraw ftit x'jiġifieri titlob bliema mod biex ikun propju eruq, bażi, pedament għall predikazzjoni tagħna, x'jiġifieri tistudja biex inkunu qed nippreparaw ħalli dak li nistudjaw inxandruh permezz tal-kelma tagħna u x'jiġifieri ngħixu f'ħajja komunitarja. L-ewwel pedament illi ħallinna San Dominku biex aħna nkunu nistgħu nxandru il-kelma tagħna lil ħaddieħor huwa it-talb. San Dominku kien jgħaddi il-jieli jitlob, anzi l-istorja tgħidilna li bil-lejl kien jitlob waqt li matul il-ġurnata huwa kien ixandar il-kelma tagħna lil ħaddieħor. Għaliex it-talb? Għaliex fit-talb aħna nitkellmu ma' Alla, niddialogaw ma' Alla, nikkontemplawh u nirċievu il-grazzja biex aħna nkunu nistgħu inxandru l-kelma. Din hija l-karizma ta' San Dominku li kien jidħol f'kuntatt ma' Alla imma lil Alla ma jħallihx biss għalih, ikun jista' nxandru il-ħaddieħor permezz tal-predikazzjoni. Għalhekk din hija l-ewwel pedament, dan huwa l-iktar parti essenzjali li aħna nimmeditaw lil Ġesu. Aħna nitolbu b'mod personali għaliex it-talb jirrikjedi illi nidħlu f'armonija ma' Alla biex nirċevu din il-grazzja, il-karizma biex nkunu nistgħu nxandruh, imma wkoll aħna bħala reliġjużi u dak li rrid San Dominku nitolbu bħala komunità. Għaliex f'dak il-mument hemm laqda bejnietna, laqda mal-ordni Dominikan u laqda mal-Knisja. Għalhekk dan huwa essenzjali għalina id-Dominikan illi ma jitlobx ma jistax ixandar dak li għandu f'qalbu
ma jistax ixandar din il-kelma illi tikber fina ma nistgħux ngħadduha lil ħadd ieħor jekk l-ewwel aħna ma jkollniex dan il-kuntatt magħna. Mela wieħed mill-pedamenti biex aħna nkunu nistgħu inxandru il-kelma ta' Alla huwa l-istudju. Imma x'tip ta' studju? San Dominku riedna illi aħna nistudjaw u nikkontemplaw il-kelma ta' Alla biex aħna nkunu nistgħu nxandruha. Illum il-ġurnata l-ordni ma jippermettix biss studju tal-Bibja jew filosofija u teoloġija, imma llum iħeġġiġna biex nistudjaw xjenzi oħra biex hekk il-komunikazzjoni tagħna mal-bniedem tal-lum tkun iktar faċli u l-kelma ta' Alla nkunu nistgħu nxandruha għal żminijiet tal-lum, għal ġenerazzjoni tal-lum, għas-sitwazzjoni soċjali, politika tal-lum. Forsi aħna nagħtu l-impressjoni li huwa ordni intellettwali, imma aħna ma rridux nistudjaw biex ikonna degrees ittri wara simna, id-dottorat jew il-masters jew degrees oħra. L-importanti li aħna nkunu nistgħu nilħqu kull ġenerazzjoni, kull sitwazzjoni fil-ħajja tagħna. Infatti aħna rridu nippratikaw kemm liż-żgħar, kemm liż-żgħażagħ, kemm lill-ħaddiema, kemm in-nies fqar, kemm in-nies sinjuri. L-importanti li l-kelma ta' Alla tasal għand kulħadd. U bil-lingwaġġ li n-nies ikunu jistgħu jifhmu u jgħixu l-kelma ta' Alla. San Dominku kien jinsisti li aħna nikkontemplaw il-kelma ta' Alla biex imbagħad mhux inżommu għalina imma naqsmuha u inxandruha lil ħadd ieħor. It-tielet pedament li poġġilna San Dominku biex aħna nkunu preparati ħalli inxandru l-kelma ta' Alla fil-predikazzjoni hija l-ħajja komunitarja. Forsi tgħiduli x'għandha x'taqsam mal-predikazzjoni. Imma il-predikazzjoni hija frott ukoll tal-ħajja li ngħixu flimkien. Illa li propju fil-ħajja komunitarja aħna naqsmu l-idea tagħna, nitalmu inħobbu lil xulxin, nitalmu naħfru lil xulxin. Il-familja tagħna hija l-ħajja komunitarja. Il-komunità hija fejn aħna nistudjaw flimkien, nitolbu flimkien, naqsmu idejat ħalli nkunu preparati inwasslu din il-kelma ta' Alla. Għalhekk San Dominku isostni din l-idea li nkunu dejjem flimkien ħalli bekk nkunu iktar preparati ħalli inxandru din il-kelma. Il-frott ta' dawn it-tliet pedamenti li rajna, jiġifieri tat-talb, tal-istudju u tal-ħajja komunitarja, il-frott ta' dawn huwa il-predikazzjoni li hija il-missjoni prinċipali tad-Dominikan. Imma San Dominku hekk ried il-predikazzjoni b'differenza ila li hija frott ta' dawn it-tliet pedamenti. Ma jistax ikonna predikazzjoni Dominikana jekk aħna inħallu xi ħaġa barra minn dawn it-tliet pedamenti. Il-predikazzjoni tagħna ngħidu lil min se nippritkaw, lil min se nxandru il-kelma ta' Alla. San Dominku ma limitax, ma poġġinniex ħitan, imma nistgħu nippritkaw kull fejn għandna l-ispazju. Illum nużaw mezzi moderni biex iwasslu l-kelma, mezzi moderni għandna kemm trid illum il-ġurnata, kemm televiżjoni, radio, kemm internet, bil-kodba, billi nikdbu, gazzetti, dawn huma kollha mezzi li aħna nużaw biex nwasslu l-kelma. Imma fejn? Kif għadna aħna
m'għandniex limitazzjoni fej inħolqu spazju aħna lesti li nxandru l-kelma. Għalik nxandruhom fl-iskejjel, nxandru l-kelma tagħna fl-università, nxandru l-kelma tagħna fost il-fqar, f'ċirkustanzi illi jippermettulna illi aħna nalmu u nwasslu il-vera kelma tagħna. Għalhekk inħajru wkoll żgħażagħ li huma lesti biex jidħlu għal din il-missjoni tant importanti fil-ħajja tagħna llum għaliex jekk fi żmien San Dominku kienet teżisti l-ereżija, illum ukoll għandna ħafna ereżiji illi aħna bil-kelma, bil-verità illi kif jgħidilna San Dominku aħna inkissru dawn l-ereżiji li nibnu fil-qalb tal-bniedem dan l-aġġ għal Alla veru illi ma nistgħux ngħaddu mingħajru.